Il-minuta tibda issa. Emmanuel Magro Conti, kuratur anzjan tal-Palazzi. Emmanuel, kif beda il-vjaġġ tiegħek fid-dinja tal-kultura u speċifikament tal-istorja? Twilet ġodar, ommok u missierek uħobbu daw l-affarijiet u tibda dina ħanajdu għak il-vjaġġ li tfittex u tara l-affarijiet u mhux biżżejjed li għandek l-oġġett ma trid tkun taf fuqu. U fil-fatt illum wieħed mill-irwoli li għandek hu kuratur anzjan tal-Palazzi f'Heritage Malta. Kif tiddefinixxi l-irwol ta' kuratur? Trid tkun taf kważi kollox, fl-imma sens. Trid tkun taf il-binja dik li ngħidu l-container, taf għandek mużew jew il-palazz pereżempju, tfittex pjanti, ritratti, x'qal ħadd ieħor forsi f'noti. U fl-aħħar toħroġ dan il-proġett. Issa qiegħed il-palazz tal-Gran Mastru, ġejna faċċati bdina r-responsabbilta rridu narranġaw il-palazz Heritage Malta, sena u nofsilu ftaħna l-armerija mill-ġdid fuq fejn kienet oriġinarjament il-post tagħha, magħha ftaħna dik li ngħidu l-oċċelliera fejn kienu jinżammu għasafar eżotiċi, rridu ngħidu li qabel kien hemm 7 attrazzjonijiet ġol palazz, iktar milli rdoppjana milli kien hemm. Ħanajdu dritt kollu, u għadna maħniex lesti.